l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Id-deputat David Aġus illum ukoll kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ipprova ibenġel il-kummenti tiegħu dwar il-ħolqien tal-Armata Komuni li tara l-Unjoni Ewropea armata sa' snina kif propost mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropew l-IPP li miegħu hu affiljat il-Partit Nazzjonalista. Wara fl-aħħar jiem iddikjara saħansitra lest jibgħat lil uliedu biex jiġġieldu għall-gwerer f'din l-armata f'intervista mal-Malta Independent il-ħadd Aġus reġa' tenna l-appoġġ tiegħu għal din l-armata bid-differenza li qal li din m'għandix tkun biex tiġġieled u tattakka dan anke il-proposta tal-Partit Popolari Ewropew tiddikjara l-Armata Ewropea għandha taġixxi u tikkollabora man-NATO. Iżda din id-darba it-tanta ibenġel dak li kien diġà qal pubblikament. Hawn u prova jdawwar dak li qal waqt dibattitu fuq Radio Knisja mal-kandidat Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Daniel Attard, meta kien mistoqsim il-kandidat Laburista jekk jaqbilx mal-proposta li toħroġ mill-manifest tal-IPP, l-eks viċi kap nazzjonalista iddikjara li jibgħat lil uliedu għall-gwerra. Qabel mal-manifest tal-Partit Popolari Ewropej li bliktar mod ċar qed jitlob li jkollna b'mod immedjat forzi armati Ewropej. Iva. Taqbel? Iva. Il-maħatibat l-uliedek? Iva. Riċentament, il-President tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber ukoll iddikjara li l-Unjoni Ewropea jeħtieġ li tkun armata anke barmi nukleari. L-istess proposta ta' armata Ewropea li tkun lesta għal kollox u tikkollabora anke man-NATO tiġi imbuttata kontinwament mill-President tal-Parlament Ewropew u Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola.